Fl-ewwel 10 xhur ta' dan il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise kienu approvati 51 proġett ta' investiment dirett barrani. 36 minn dawn il-proġetti approvati huma ġodda, waqt li 15 l-oħra huma espansjonijiet ta' kumpaniji barranin li diġà huma stabiliti f'Malta jew Għawdex. L-ammont ta' proġetti b'investiment dirett barrani approvati matul l-ewwel sena tal-Gvern jammonta l-5 darbit aktar minn medja ta' proġetti approvati fis-sena minn Gvern immexxi minn Partit Nazzjonalista. L-investiment dirett barrani approvat ġej primarjament fis-settur tal-ICT, manifattura, avjazzjoni, farmaceutika u servizzi oħrajn bħal call centers. Dawn is-36 proġett ta' investiment ġdid ġejjin primarjament minn pajjiżi fl-Ewropa bħal Renju Unit, Italja, Ġermanja, Spanja, Franza u Lussemburgu. Kif ħabbar il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona, dan l-investiment dirett barrani ġdid flimkien mal-proġetti l-oħrajn approvati mill Malta Enterprise mistennija joħolqu aktar minn 2600 impjieg ġdid fi 3 snin. Chris Cardona deskriva l-2013 bħala s-sena rekord għal Malta Enterprise, fejn il-bord tad diretturi f'għaxar xhur approva b'kollox 132 proġett. Dawn il-proġetti mistennija jsiru b'investiment globali ta' aktar minn 166 miljun euro fuq medda ta' 3 snin.